Il-biraħ irċevejt ċek u kont samur il-bank biex insarfu. Imma ftakart li kull ċek li s-sarraf għand il-kaxxier hemm xi ċarġ. Tifla tiegħi kemm il-darba qalt li da biex issarraf ċek għandek xalfejn toqgħod tistenna fil-kju toqgħod taħli ħafna ħin. Din id-darba min issa webbes rasi u sa nisma' minnha. Mela ejjew miegħi ħadd araw kemm verament faċli li tiddeposita ċek fl-ATM tal-Bank of Valletta. Malax sibna waħda. Ba importanti li tkunu tafu li jekk se tiddepożitaw ċek fl-ATM tal-Bank of Valletta, din l-ATM titkun parti mill-fera. Iddaħħal il-kard. Tagħżel jekk mhux bl-Ingliż jew bil-Malti. Tafas il-numru tal-PIN. Tagħżel servizzi oħra. Tagħżel id-deposita ċekkijiet. Tagħżel f'liema kont trid tiddeposita. Tagħżel għandek bżonn irċevuta. Iddaħħal l-ammont tad-depositu. Iddaħħal iċ-ċekk jew ċekkijiet fejn u kif turi l-ATM. M'għandek bżonn envelop. Kemm iddaħħal iċ-ċekk f'din id-direzzjoni għax l-ATM huma kollha avvanzati. Iddaħħalx aktar minn 25 ċekk f'daqqa u ikkonferma li ma jkunx hemm tape, staples jew paper clips imwaħdin maċ-ċekk. Fuq l-iskrin tara stampa taċ-ċekk li tkun għadek kif iddepożitajt. Ikkonferma li l-istampa fuq l-iskrin hija tajba. U l-irċevuta? L-irċevuta se toriku wkoll ritratt taċ-ċekk li għadek kif iddepożitajt. Għażel triġ aktar tranzazzjonijiet u hu l-kard. Xi si oħra nista' nerġa' ngħaddi biex niġbed il-flus. Għax jekk iċ-ċekk ikun tal-BOV jew tal-Bank Ċentrali, bej wieħed uħor jieħu sija biex jidħol fil-kont wara li tkun iddepożitajtu fl-ATM. Ovvjament, jekk tkun iddepożitajtu bej tnejn u s-sibt, mit-8 ta' filgħodu sal 5 ta' filgħaxija. Jekk imbagħad iċ-ċekk ikun ta' bank ieħor, jieħu bej 63. L-istess meta tiddeposita ħadd il-kaxxier. Kella raġun Marija, faċli kienet, vera sakemm tagħmel l-ewwel darba. Imma fil-qas minn 2 minuti jien iddepożitajt iċ-ċekk. Ma għax qed nistenna fil-kju, ħin komdu għalija u frankajt il-flus. U bil-5 euro li frankajt, nħu kafe.